Xejn inqas minn 7 rebbieħa marru għaddar bil-Premju Terra Maxka għall-2018 wara ċ-ċerimonja tal-premjazzjoni li saret it-3 filgħaxija fiż-żona tal-attivitajiet tas-Sala Sagra Infermerija ġewwa Dar il-Mediterran għall-Konferenzi il-Belt Valletta. Dan il-Premju Nazzjonali tal-Kodba Tfal bil-Malti għandu lan jippromovi l-kwalità u l-eċċellenza fil-kodba disponibbli għat-tfal. Tul is-serata, diversi kelliema faħru x-xogħol imprezzabbli tal-kittieba, tal-pubblikaturi, l-aġenti tagħhom u l-librara fost l-oħrajn, għaliex ħidmithom hija importanti għall-iżvilupp edukattiv, kulturali u intellettwali tas-soċjetà. Ir-rebbieħa kienu mħabbra fl-ordni tal-kategoriji skont l-etajiet u kemm pubblikazzjoni ta' xogħlijiet oriġinali kif ukoll tradotti l-koll fis-sena li għaddiet. Għall-ktieb Mama, allura din imħabba, Mojra Xikluna Zara u Mark Xikluna flimkien mal-pubblikaturi Merlin dabru xejn anqas minn 2 premijiet. Dak għall-kategorija ta' xogħlijiet oriġinali għal trabi sa' tfal ta' 7 snin u ieħor għall-aħjar produzzjoni bl-isbaħ dera. L-istess pubblikaturi rebħu 3 kategoriji oħra ta' dan il-premju. Dak tal-kategorija xogħlijiet oriġinali għat-tfal bejn 8 u 12 sena bil-ktieb Jissok tal-Kassa l-aħwa Saveru Ludmilla Demolitz ta' Klera Zoppardi bil-illustrazzjoni ta' Mark Xikluna, tal-kategorija ta' xogħlijiet tradotti għal trabi sa' tfal ta' 7 snin bil-ktieb Magni ta' Żmien ta' Claudi Gauci u l-ktieb ta' Noel Tanti, il-kulleġġ għal prinċpijiet perfetti, fil-kategorija ta' xogħlijiet tradotti għat tfal bejn 8 u 12 sena. Il-kittieb Stephen Lungermo rebaħ il-kategorija ta' xogħlijiet oriġinali għal tfal bejn 13 u 16 sena bil-ktieb Jarmuk, pubblikazzjoni ta' Horizons Communications. Fil-bidu tas-serata, Antonella Ksisa u Mikhail Bazmaġan raw silta miktib rebbieħ tal-kategorija ta' kodba trabi sa' tfal ta' 8 snin tal-Premju Terra Maxka tal-2017 il-qtates ta' Maxxat ta' Klera Zoppardi.